Bejn l-14 u 16 ta' frar in-nollijiet biex wieħed jaqsam il-fliegu bejn Malta u Għawdex ser jorħsu bi kważi bin-nofs. Il-prezzijiet għal dawk il-jumejn ser ikunu €2 għal passiġġiera u €8 għal vetturi mhux kummerċjali. Dan ser isir permezz tal-inizjattiva Travel to Gozo Weekend Valentine Special li ġiet imħabbra mill-Ministru għal Għawdex Anton Refalo waqt konferenza tal-aħbarijiet flimkien maċ-ċermen tal-kumpanija Gozo Channel Joe Cordina. Il-Ministru Refalo żied li din l-inizjattiva qed issir permezz tal-kollaborazzjoni tal-Bank of Valletta, l-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu f'Għawdex u l-Kamra tal-Kummerċ Awċija. Iċ-Chairperson tal-Gozo Channel Joe Cordina ħabbar ukoll li f'dawn il-jumejn il-vapuri tal-kumpanija ser ikunu qed jaħdmu skont id-domanda u f'każ ta' bżonn anke joperaw permezz ta' shuttle service. Intant Joe Cordina semma wkoll kif l-istess kumpanija irnexxielha tnaqqas it-telf tagħha b'600,000 mingħajr ma ġie affettwat is-servizz. Fis-sena 2013 il-vapuri tal-Gozo Channel ġarrew 118,500 passiġġier u 43,500 veddura aktar mis-sena ta' qabel. Intant għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm preżenti wkoll iċ-Chairman tal-Bank of Valletta John Cassar White, il-Kap Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu f'Għawdex Joe Muscat u d-Direttur Maniġerjali tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Michael Grech.